Għada tlieta jiftaħ il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Flimkien għal pajjiżna. Il-Kunsill Ġenerali jibqa' dejtul il-ġimgħa kollha u jagħlaq il-ħadd bid-diskors tal-għeluq tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. It-tlieta fis-6:30 ta' filgħaxija ssir l-ewwel sessjoni tal-plenarja, sessjoni li tiftaħ bid-diskors tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Partit Robert Arrigo jagħlaq din is-sessjoni. L-Erbgħa u l-Ħamis isiru laqgħat distrettwali reġjonali għad-distretti kollha, laqgħat li se jiġu indirizzati mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġimgħa il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus jagħlaq it-tieni sessjoni plenarja, bit-tielet sessjoni plenarja tibda s-sibt fid-9:30 ta' filgħodu u tagħlaq bid-diskors tal-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono. Il-ħadd imbagħad issir ir-raba' u l-aħħar sessjoni plenarja b'diversi kelliema jagħmlu l-interventi tagħhom, segwiti bir-replika tas-Segretarju Ġenerali Clyde Puli. Il-Kunsill jagħlaq bid-diskors tal-Kap tal-Partit Adrian Delija. Dan il-Kunsill Ġenerali Amministrattiv mhux biss jagħti ħarsa lejn l-ewwel sena sħiħa tal-amministrazzjoni ġdida immexxija minn Adrian Delija, iżda wkoll Kunsill Ġenerali li qed jitlaqqa qabel il-pajjiż ikun imsejjaħ biex jivvota kemm għall membri parlamentari Ewropej kif ukoll għall kunsilli lokali kollha ta' Malta u Għawdex.